Jien ma rridx nara lil dak li sabu fuq u xi ftit ħaxixa jew xi ftit droga, speċjalment fl-ewwel darba ma nixtieqx nara tieħel il-ħabs imħabba fiha. Dan huwa kliem Father Hilary Taliaferro meta mistoqsi x'għandu jsir fil-konfront tal-vittmi ta' droga. Father Hilary jemmen li huma persuni oħra li għandhom ikunu kkastigati. Jien nixtieq nitfa' l-ħabs il dawk in-nies illi jew qatt m'għadu droga, jew inkella li ħadu xi darba u illum mhux qegħdin fuqha, però xorta waħda qed jittraffikaw id-droga. U qegħdin jagħmlu ħafna ħsara lil ħafna nies, ħafna żgħażagħ, ħafna familji li jitfgħuhom fl-inkwiet. Stqar li hemm bżonn qawwi li l-vittmi ta' droga ikunu mejjuna soċjalment. Hemm ħafna bżonn, jiġifieri jiena rrid nara lil dawn in-nies b'edukazzjoni u bi-spiritwalità jiġu konvinti illi qed jeqirdu l-ħajja tagħhom billi jieħdu daw is-sustanzi, illi mhux se jieħdu pjaċir, li fit-tul il-paċi fil-qalb tagħhom ma tibqax. Dan jista' jsir permezz ta' qdiet preżenti u anke forsi oħrajn ġodda u tħarriġ ta' iżjed social workers li jkunu kapaċi jitrattaw il-każijiet individwalment biex bekk ikunu edukati r-ruħ, il-qalb, il-moħħ u l-ħajja tal-istess vittmi. Father Hilary joħoss li hemm bżonn ta' bidla fis-sistema preżenti. Huwa qal dan għax jemmen li l-ħabs m'għandux ikun immexxi minn nies li qegħdin jiġġieldu biex jinqabdu u jintafgħu il-ħabs dawk in-nies li marru kontra l-liġijiet ta' Malta. Ma jista' qatt ikun hemm relazzjoni ta' affettività ta' mħabba, anke ta' maħfra ta' dak li jkunu għamlu. Allura il-ħabs għandu jkun immexxi minn nies professjonali barra mill-sistema ta' pulizija, ta' polizzeska li għandna u li ikunu nies ittrenjati apposta biex jirrehabilitaw il-persuni. Temm jgħid li l-ħabs m'għandux ikun mezz ta' vendikazzjoni fuq min żbalja, hekk kif kulħadd jiżbalja f'ħajtu. Aħna rridu nitfgħu n-nies il-ħabs biex nipproteġu s-soċjetà kull trid. Billi nagħtu messaġġi anke li żgħażagħ ħalli huma joqogħdu attenti ma jiksrux il-liġijiet u fuq kollox biex min żbalja jikkorriġi ruħu ħalli dak li żbalja jagħmel ma jerġax jagħmlu.